ġdid, fik is-seta, fik il-ħina, intfaw wara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum 14 ta' Lulju tista' ssir it-tifkira ta' San Camillo dell'Ellis, qaddejs interessanti ħafna li twielet qrib Chieti fl-Abruzzo l-Italja fl-1550. Kien soldat merċinarju bil-vizzju tal-logħob. Meta tilef kollox daħal jaħdem fi sptar għal mart li jittieħed. Influenzat minn San Filippo Neri, studja u ġie ordnat saċerdot u waqqaf il-kongregazzjoni llum magħrufa bħala Kamiljani biex jibnu sptarijiet u jduru bil-morda l-aktar dawk b'mart li wassal għal mewt. Miet f'Ruma fl-1614. Nitolbu bl-interċessjoni tal-qaddejs li kif għedna minn ħajja tad-dinja, ħajja mimlija vizzi, għax iltaqa' b'kombinazzjoni ma' San Filippo Neri bidillu ħajtu u għamlu qaddejs eżisħuti ta' araw kemm kellu raġun jgħidilna San George Preka kien jgħid tagħmilha mal-qaddisin issir qaddejs u tagħmilha man-nies tad-dinja issir bniedem tad-dinja hekku u x'hekk xortik minn ħbiebek kien iħobb jgħid. Ejjew għalhekk nitolbu bil-qalb il-mulej. Nitolbu għalina ta' biex min jagħmilha magħna Alla ħares qatt ma jispiċċax bniedem tad-dinja, ma min jagħmilha magħna ngħinuh jersaq lejn il-mulej għaliex għax f'qalbna minkejja d-dnubiet u n-nuqqasijiet tagħna f'qalbna jkollna l-mulej l-ewwel qabel kollox. Ejjew għalhekk nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi fi skitta qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejn innofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa bħala ringrazzjament lil Alla għal twelid ta' tewmejn. Nitolbu. U Alla, inżejjent bi grazzja li ma bħala lis-saċerdot San Camillo dell'Ellis biex jaqdi b'imħabba kbira lil morda għal merti tiegħu sawwab fina l-ispiritu tal-imħabba tiegħek biex naqdu lilek f'ħutna l-bnedmejn. Ħankunu nistgħu nqawwu qalbna li minn din il-ħajja ngħaddu għal għandek bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, Iżrael telaq b'kull ma kellu u ġie Birsaba u hemm offra sagrifiċċji lill-Alla ta' missieru Iżak. U Alla kellem lill-Iżrael f'dera bil-lejl u qallu: Ġakob, Ġakob, u wieġeb: hawn jien. U kompla Alla: jiena Alla, Alla ta' missierek, la tibżax tinżel l-Eġittu għax hemm qatt nagħmlek ġenż kbir. Jien ninżel miegħek l-Eġittu u jien qatt intellek minn hemm u Ġuseppi qatt talaqlek għajnejk. U Ġakob telaq minn Birsaba u wlied Iżrael rikbu lil Ġakob missierhom, iż-żar tagħhom, in-nisa tagħhom fuq il-karrijiet li kien batilhom il-Farawn biex iġorruh. U ħadu magħhom l-imrieħel u l-ġid li rnexxielhom iħasslu fl-art ta' Kanan u waslu l-Eġittu, Ġakob u miegħu n-niser kollu tiegħu.
uliedu u uliet uliedu miegħu, bniedu u bniet uliedu, u nislu kollu ġib miegħu l-Eġittu. U Ġakob bat lil Ġuda qablu għand Ġuseppi biex jiltaqa' miegħu f'Gosen. U huma ġew fl-art ta' Gosen. U Ġuseppi rama l-karru tiegħu u mar jiltaqa' ma' Iżrael, missieru f'Gosen. Malli der qudiemu inxteħed fuq għonqu u baqa' għal ħafna żmien mgħannaq miegħu u jibki. U Iżrael qal lil Ġuseppi: ħammut issa li rajt il-wiċċek, issa li naf li għadek ħaj. Il-kelma tal-mulej rodda ħajr lill-Alla. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej laxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Fiħsib il-mulej il-ħajja tat-tajbin u wirthom jibqa' dejjem. Ma jitfixklux f'sija ħażina u jixbgħu fi żmien il-ġuħ. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb biex tibqa' tagħammar għal dejjem. Għax il-mulej jħobb is-sewwa u ma jitlaqx lit-twajbin tiegħu u jħarishom għal dejjem. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u l-ken tagħhom fi żmien l-awġ. Il-mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena, isalvhom għax fih jiskennu. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Inqumu għall-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Meta jiġiju l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għall-verità kollha u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Ara, jiena qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lil pup. Kunu mela lejn bħal sriep u safjejn bħal ħamiem. Għodu attenti mill-bnedmin għax qed jerħukom f'idejn il-qrati, jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, itellewkom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda qudiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom, tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi kolkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa jwasslu lil xulxin għall-mewt u l-missier lill-ibnu u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tingħatalhom għall-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi, ma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Jekk jippersegwitawkom f'belt, aħarbu f'oħra. Tassew ngħidilkom, ma tkunux dortu li bliet kollha ta' Iżrael sa ma jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb li ħafna minna xi darba jew oħra rajna l-film The Ten Commandments u xek, film li l-ġrajja tal-poplu ta' Alla skjaf fl-Eġittu
taħt idejn il-Farawn għamilha famuża ħafna u kif Alla mbagħad inqeda b'Mose u x'hekk biex ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu u reġa' l-vjaġġ tiegħu lejn l-Art Imwiegħda. Forsi xi darba staqsejna ma dal-poplu tal-Alla kif kien spiċċa skjaf l-Eġittu. It-tweġiba sibnija fl-ewwel qari tal-lum għal dawk fostna li għandhom mhux hekk draw ħaġa sabiħa immens li jieħdu sehem fil-quddiesa ta' kuljum. Hija xi ħaġa li nkoraġġija ħafna, żgur li ħafna minna nistgħu nieħdu sehem fil-quddiesa kuljum hija grazzja tant speċjali mhux hekk meta fil-missierna ngħidulu ħobżna ta' kuljum għatina llum. M'aħniex qegħdin ngħidulu għal ħobż tal-ġisem biss, ma ngħidulu wkoll għal ħobż spiritwali għalhekk nappella hekk lil min jista' jieħu sehem fil-quddiesa kuljum. Hekk hija l-ikbar grazzja lil mulejja tina u x'hekk u taf meta nifhmuha hux dejk. Taf meta nifhmu xi grazzja hi l-quddiesa? Meta nidhru qudiemu ta' f'din id-dinja forsi ma nifhmuhiex jew nifhmu ftejt ħafna. Meta nidhru qudiemu nifhmu li l-aqwa deċiżjoni li għamilna fil-ħajja kienet li nieħdu sehem fl-Ewkaristija u nieħdu sehem fil-qalb u ngħixuha l-Ewkaristija għax l-Ewkaristija titwassalna l-imħabba ta' bejnietna u x'hekk. Minn l-Ewkaristija hija mod kif ngħixu l-imħabba ta' bejnietna. Però dan l-aħħar dawk li jieħdu sehem fil-quddiesa kuljum konna naqraw mill-ktieb tal-Ġenesi il-ġrajja tal-poplu tal-lu x'hekk Abraham, ibnu Iżak, Ġakob li Alla biex ma ninfixlux Alla lil Ġakob se jaħlu Iżrael ukoll u x'hekk. Lura llum smajna żewġ ismijiet jirreferu għall-istess bniedem Ġakob. U kif it-tfal ta' Ġakob imbagħad bijew lil Giuseppi it-tifel u x'hekk wieħed mit-tfal mit-12 tfal ta' Ġakob bijewh u spiċċa l-Eġittu l-ewwel bħala l-sejr u x'ħin interpreta il-ħolma tal-Farawn jispiċċa ta' wara l-Farawn u x'hekk. U l-ewwel jiġu 7 snin il-ħolma tal-Farawn hekk kienet tfisser li ġejjin 7 snin ta' abbundanza u warajhom 7 snin ta' aks. Giuseppi mbagħad bħala l-viċi re tal-Eġittu ta' wara l-Farawn fis-7 snin ta' abbundanza ħażen kemm fela ħikel u qamħ u affarijiet oħra li seta' u xenġew is-7 snin tal-aks ħutu li kienu bijawh jitilgħu l-Eġittu jagħmlu vjaġġ pjuttost twil bil-mixi ovvjament u x'hekk l-Eġittu biex jixtrew x'jieklu. U mingħajr ma kienu jafu jiltaqgħu magħhom li kien issa l-viċi re. U l-ewwel jinħeba minnhom u jgħaddihom ftit ta' prova, però mbagħad il-qari tal-bieraħ qari sabiħ immens u x'hekk il-bieraħ juri minnu qudiemhom, juri li juħuhom jidhom tinkwitawx għax beħħejtuni, għax il-mulej jippermetta dil ħaġa biex iżalva lilkom u jsalva lili f'dan iż-żmien tal-aks. Araw, u hekk Giuseppi Jeżus ħuti jsejr simbolu u x'hekk ta' Ġesu Kristu stess ta' li minn fuq is-salejb lil dawk li qatluh mhux biss ħafrilhom imma skużhom mulej jaħfrilhom jgħidilhom jgħidlu lil Alla għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Giuseppi jekk ukoll għamel kien u x'hekk illum qegħdin naraw kif ovvjament Giuseppi jibgħat għall-missieru u għall-familja familjari kollha tiegħu u jaqlaħħom mill-aks li kienu jgħixu fih fil-pajjiż imbiet u jġibhom l-Eġittu biex issa u li kien il-viċi re jgħixu hemmhekk miegħu. Però mbagħad iż-żmien jibda għaddej il-lowt il-poplu tal-Alla jibda joktor fl-Eġittu u l-Eġizzjani jibżgħu minnhom, jibdew jittrattaw ħażin. Dik l-istorja tal-poplu tal-Alla fl-Eġittu. U Ġesu mbagħad fil-Vanġelu tal-lum Jeżus ħuti qiegħed iħejjel lill-Apostli għax permezz tagħhom irid iwaqqaf il-Knisja ta' Jeżus ħuti. Ma ninsewwix dejn ta' li l-Knisja ma waqqafiex laqas xi apostlu, il-Knisja waqqafha Ġesu. Il-Knisja ta' Ġesu ta' u fiċ-ċentru tagħhom Ġesu. Ma nitfixklux meta naraw l-iżbalji tal-bnedmejn jekk fiċ-ċentru tal-fidi tagħna jkun hemm Ġesu. Aħna l-koll strumenti, saċerdoti, sfijiet, anke l-Papa, wara kollox huwa strument fidejn Alla, strument mill-iktar importanti li jażlu l-mulej stess biex imexxi il-poplu tiegħu. U l-mulej jgħidilna li jekk iridu nimxu warah bis-serjetà, id-dinja mhux se titħqilna. Min jimxi wara Ġesu bis-serjetà, id-dinja mhux se titħaqlu. Però mbagħad jgħidilna min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Għalhekk nagħmlu kuraġġ Jeżus ħuti. Ejjew ngħixu l-ħajja nisranija bil-verità. Ejjew bħal Giuseppi nitalmu naħfru bil-qalb. Nitolbu għal maħfra il-grazzja li naħfru u li nitolbu maħfra wkoll ta' meta nonqsu lil xi ħadd mhux biżżejjed li tqer
imma titlob maħfra lil min inqast. Għax inkella mhux hekk eżisħut, titlob maħfra. In-nisrani veru jaraf jitlob maħfra meta naqasu u jaħfer jitlob l-Alla jtih grazzja li jaħfer lil min naqsu. Hija għalhekk eżisħut illum. Nitolbuh bil-qalb il-mulej jagħtina l-grazzja li l-kelma tal-Alla ssir għalina għajn ta' erf ġej mis-sema li jispirana biex ngħixu l-ħajja nisranija fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Umu bil-bieqfak jiġobkom. Aħna niftakru l-lum fil-ħidma favur il-morda li jagħmel San Camillo dell'Ellis, nitolbu l-Alla jsawwab fina l-ispiritu tal-imħabba tiegħu biex bil-ħeġġa kollha ta' qalbna naqdu l-ħutna fil-bżonn. Ieqaf mulej mal-Knisja jew ix-xandar il-misteru ta' tbatija lis-salvana nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Sejjaħ minn fostna ħafna qlub ġenerużi biex bħal San Camillo ikunu dejjem lesti li jduru bil-morda u farġuhom fil-hemm tagħhom nitolbu. Għat is-sabar lil kull minhom ġarrab mill-mart u tbatija u għejnu jifhem kif it-tbatija tiegħu imezz ta' salvazzjoni għalih u għal ħafna oħrajn permezz tiegħu nitolbu. Kun dejjem ma' dawk kollha li jduru bil-morda u jieħdu ħsiebhom biex jaqdu dil-missjoni tagħhom bi spiritu nisrani u bimħabba nitolbu. Ħu ħsieb lil ħutna l-mejtin kollha u għatihom il-maħfra tiegħek u l-ħajja ta' dejjem nitolbu. Sawwab fina l-ispiritu tiegħek biex bl-imħabba kollha ta' qalbna bħal San Camillo ngħinu lil kull min hu imġarrab mill-mart u tbatija nitolbu. Isman. Eżħutej fil-ħajja nagħmlu ħafna affarijiet differenti, xogħlijiet differenti, però l-missjoni tagħna hija waħda ta' li nservu. In-nisrani li ma jservix mhuwiex nisrani, fil-ħajja tagħna l-mulej sejħinna l-koll biex inservu naqdu lil xulxejn b'mod differenti. Jekk għamel San Camillo dell'Ellis u jekk aħna msejħin biex nagħmlu aħna nitolbuh bil-qalb il-mulej illum ta' niftakru fl-anzjani jinmorda diġà tlabna għalihom il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, eżisħutej, dawk li talbuna nitolbu għalihom, dawk li jeħtieġu t-talb tagħna, dawk kudna li bħalissa dejjem mhix mument mudlam fil-ħajja niftakru ħafna fihom. Però nitolbu b'mod speċjali biex aħna l-insara nkunu sinjal dawl fid-dinja, kewba fid-dinja ta' dlam li l-ħajja tkun sabiħa daqskemm isservi, daqskemm taqdi bl-imħabba. Hemmhekk niskoplu kemm sabiħa l-ħajja. Ejjew fiskiet lil-mulej noffrulu t-talba tagħna. Mulej Alla tagħna intlitt l-tbatija li qisem tal-bniedem fid-dinja tkun għalih mezz ta' salvazzjoni. Għallimna insieħbu tbatijiet tagħna ma' dawk ta' ibnek Ġesu fuq is-salib biex intemmu f'ġisimna dak li jonqos mit-tbatijiet tiegħu għal ġisem tiegħu li hu l-Knisja u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-mewwin bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-mewwin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn bżonitej u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox.
ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel aħna li qegħdin infakru l-opra ta' mħabba bla qies ta' ibnek nitwettqu bl-imħabba tiegħu u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' San Kamillu dell'Ellis bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Kamillu dell'Ellis int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li juxandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejr u ngħidu bla qiegħda Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwent mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien issejjenata biex minn rajħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Kamillu dell'Ellis u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u inserbħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħut il-ħajja ta' San Filippu ta' San Kamillu dell'Ellis turina kif l-imħabba kapaċi tibdlu bniedem. Dak kien bniedem soldat, mimli vizzjej, lob, tilef kollox, jispiċċa jaħdem ġo sptar biex jaqla xi ħaġa biex jgħix,
jiltaqa' ma' San Filippo Neri li bidillu ħajtu minn ta' daħ fuq għamlu għaddejs kbir u xek. Nitolbu eżis ħuti biex aħna wkoll narfu li billi nikkundannaw u billi nippuntaw subajna ma nibdlu l-ħatta dak li jibdel il-bniedem hija l-imħabba eżis ħuti. Ejjew għalhekk mexa magħna Alla ħabna għad li ma ħaqniex hekk sa ngħidu fil-missierna ejjew nimitaw il dan Alla tagħna billi nħobbu ta' bil-ħaq il xulxejn. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni.
Eżis ħut illum il-ġimgħa, ejjew ma nħallu għadda l-jum jgħaddi mingħajr ma nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu nsellmulu bil-qalb ta' immu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb flimkien nadurawk o Ġesu wimberkuk. Nadurawk o Ġesu wimberkuk. Nadurawk o Ġesu wimberkuk. Nitolbu. Mulej inti ġedditna bil-misteri qaddisa tiegħek, mexxina wkoll bl-eżempju ta' San Kamillu dil-Ellis li imlilek btieba bla eda u għamel il-ġejt lill-poplu tiegħek b'imħabba li ma bħala bi Kristu siedna. Nagħmlilkom appellek kull nhar ta' ġimgħa ma ninsewx fit-tlieta kien hemm dik id-devozzjoni ngħidu nsellmu lil Ġesu u x'hekk il-mewt il-mumenti fih miet Ġesu fuq is-salib. Nerġgħu indaħħlu dawn l-użanzi tant sbieħ. Kienu l-antiki kien hemm talba li kienu jgħiduha. Tistgħu issibuha wkoll imma anke jekk tgħidu talba kif tafu intom niftakru imma kull nhar ta' ġimgħa fit-tlieta u x'hekk. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Infaħru li Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula l-isbaħanja bil-ferħ tal-blu.